Ġurnata immarkata b'vittma oħra kaġun tal-pandemija raġel anzjan ta' 97 sena illi miet matul il-lejl bil-coronavirus fl-isptar Karen Grek. L-aħbar kienet konfermata l-4 filgħodu sabiex bekk dan l-anzjan huwa s-seba' vittma li miet fl-eqqel ta' din l-emerġenza medika. Dan kien raġel anzjan ta' 97 sena li kien qiegħed ikun rehabilitation fil-isptar Karen Grek u dan ħallina matul dan il-lejl. Allura issa it-total ta' każijiet li kellna ta' nies li mietu li kienu pożittivi bil-COVID huwa ta' 7. Dan ir-raġel huwa t-tielet persuna li tilfet ħajjita wara li ġiet infettata fl-isptar Karen Grek kif ukoll is-sitt persuna minn 7 li tilfu ħajjithom wara li ġew infettati mill-COVID-19 waqt li kienu rikoverati fi sptar lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-professur Charmaine Gauci ħabret li tul il-jum ta' tlieta persuna waħda biss ittestjat pożittiva raġel anzjan ta' 70 sena li kien jinsab rikoverat fl-isptar Mount Carmel. Huwa kellu kundizzjoni respiratorja u malli gravatlu ġie trasferit fl-emerġenza fl-isptar Mater Dei fejn ġie ittestjat pożittiv. Issa it-total ta' każijiet li kellna pożittivi f'pajjiżna huma 612 għalkemm il-każi attivi naqsu għal 114. Dan wara illi fiequ 6 persuni oħra, l-ammont ta' persuni mfejqa huwa dak ta' 491. Supretendent ta' Saħħa qalet illi għalissa ma tista' tagħti l-ebda garanzija illi f'Diċembru ser ikollna miliet normali u sostniet illi l-awtoritajiet ta' Saħħa qed jippreparaw ruħhom għax-xitwa anke fl-eventwalità illi jiftħu l-iskejjel lejn Ottubru billi t-tilqima tal-influenza staġjonali tingħata bil-fors. Jalla li aħna nkun nistgħu mmorru lura għal sitwazzjonijiet li kellna bħal miliet ieħor, però bħalissa ma tista' tagħti l-ebda garanzija. Jekk għandix it-tilqima tal-influenza tkun mandatarja għal ċertu gruppi jew le, bħalissa qegħdin navalwaw x'ikun l-impatt ta' din propju is-sitwazzjoni. Meta mistoqsija minn Net News dwar x'ser ikunu l-miżuri li ser jittieħdu mill-awtoritajiet tas-saħħa ġala darba tinfetaħ skola sajf, il-professur Gauci ammettiet li biex jinżammu ċertu miżuri ma' tfal huwa diffiċli iżda saħqet li s-sitwazzjoni ser tkun differenti mis-snin preċedenti. Jispjegat ukoll illi mill-każi kollha li kellna pożittivi kwart minnhom kienu persuni mingħajr ebda sintomi. Jekk tħares lejn il-każijiet kollha li kellna, l-aħħar li evalwajna il-każijiet kellna 25% li ma kellhom l-ebda sintomi minn dawk il-każijiet li huma pożittivi. Kif aħna mixjin qegħdin nippretendu li inti ikollok iktar nies li taqbad li m'għandhomx sintomi. Brabta ma' ċelebrazzjonijiet illi kien hemm it-tnejn filgħaxija fuq il-fosos tal-Furjana u mhux biss, Charmaine Gauci ħeġġet lil daw kollha li kienu fir-rassa tan-nies sabiex imorru jagħmlu swab. Fil-waqt li appellat biex dawn is-sitwazzjonijiet jiġu evitati akkosta kollox. Għandna sitwazzjoni bħalissa li ma nistgħux naffordjaw li aħna jkollna dawn il-mass gatherings. Dawk in-nies li propju kienu qegħdin f'kuntatt ma' ħafna xulxin, hemmhekk jekk huma jħossu xi sintomi importanti li jċemplu l-helpline tagħna u aħna nkun nistgħu tawkom il-parir u anke fejn huwa indikat nkun nistgħu nagħmlu t-testijiet. Intant, supretendent għas-saħħa pubblika mlita ċara illi f'pajjiżna kellna 7 imwiet bil-COVID-19 u mhux 6 bħalma sostna fil-Parlament id-Deputat Prim Ministru Chris Fern.